Jekk l-iskop tiegħi huwa li naħraq ix-xaħam, li nżid is-saħħa, illi forsi nittonja xi ftit, jiġifieri li nżid daqsxejn il-muskoli tiegħi mingħajr ma nsir qisni xi bodybuilder, hemm min jistaqsini x'nista' nagħmel eżerċizzji mid-dar illi ħajjejnuni. L-ewwel nett parentesi żgħira, dan li ħansemmi huwa b'mod ġenerali, jiġifieri jekk inti għandek xi uġigħ jew inkella xi kundizzjoni dejjem ħu pari mingħand il-fiżjoterapista tiegħek jew mingħand it-tabib tiegħek biex tara eżattament x'l-aħjar tevita u x'l-aħjar tagħmel. Però la dik li rjajnija issa nistgħu nagħmlu pass il qudiem. Mid-dar tista' tagħmel kwalunkwe eżerċizzju, però l-isfortunek nistgħu nsejħula hekk għal ħafna minnha hija li ma jkollniex supervizjoni, illi m'hemmx min jarana biex qed nagħmlu l-affarijiet sew, forsi m'hemmx min jimmotivana, m'hemmx forsi l-ambjent għax id-dar nafu kif inhu, ġieli tajt tisma' kif qiegħed aħjar nagħmel is-sodda, aħjar nonxor, aħjar insajjar, ixini għandek ħafna distrazzjonijiet għal daqstant dejjem nirrakkomandaw li dak li jkun jagħmel l-eżerċizzji f'ambjent li qed apposta għall-eżerċizzji. Hemm ħafna postijiet tista' tmur, sports clubs, gyms, studios, eċċetera, ara l-preferenza tiegħek. Però ejja ngħidu li inti tara dal-video forsi qiegħed jew qiegħda kwarantina, jew forsi qed taħdem l-aktar mid-dar. X'nista' nagħmel mid-dar? Anke jekk sempliċiment ikollok biċċa spazju żgħir, hemm ħafna dawk li jgħidulhom u nixtieqek tfittixhom body weight exercises. Body weight exercises illi ħajjinuk biex inti iva tħossok u tidher aħjar biżmien. Dan importanti tagħmlu minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa, nofsija kollox diġà jkun tajjeb ħafna. Jekk hija magna jekk huwa apparat, nirrakkomandaw l-iktar ir-rota. Ir-rota għal ċertu movimenti li nagħmlu, diment li ma jkollniex problemi speċjalment bl-irkoppa, tajjeb, dak il-moviment li qed nagħmlu bir-rota jistimula is-saqajn tagħna, jistimula anka il-ġisem in ġenerali fosthom anka l-qalb biex jaħdmu, jirsistu, jissudaw u anka jittonjaw. Għal daqstant anka r-rota hija benefiċjarja ħafna. Jekk inti tista' toħroġ timxi barra, ħantik parir li aħjar timxi barra forsi tieħu daqsxejn arja diment li ma toqgħodx f'post traffikus milli toqgħod fuq it-treadmill. Però it-treadmill jekk inti m'għandekx ċans ma timxi barra, again tista' treadmill tkun ta' alternattiva tajba għal mixi jew għal jogging tiegħek. Ħanerġa' nirrepeti, jekk hemm xi uġigħ, speċjalment fis-saqajn, dawn l-apparat jista' ma jkunx ideali għalik, ħu parir mingħand il-fiżjoterapista jew it-tabib tiegħek, mill-bqija jekk tista' toħroġ mid-dar dejjem aħjar tingħaqad f'dawn il-postijiet magħmulin apposta biex jgħinu lilek u ħadd ieħor jitilfu x-xaħam, jittonjaw u jtejbu s-saħħa tagħhom. Nawguralek.